It-tlet membri tal-Parlament Ewropew tal-Partit Nazzjonalista astjenew vot dwar rapport tal-Parlament Ewropew għal edukazzjoni sesswali obbligatorja fl-iskejjel. Filwaqt li tlet membri tal-Parlament Ewropew tal-Partit Laburista ivvutaw favur ir-rapport bl-isem Empowering Girls Through Education li huwa wkoll magħruf bħala ir-rapport Rodriguez. Dan ir-rapport li kiseb vot qawwi fil-Parlament Ewropew jipproponi sistema edukattiva nazzjonali biex l-istudenti minn età żgħira jingħataw edukazzjoni sesswali u jitneħħew l-istereotipi marbuta mal-ġeneru. Ir-rapport fih ukoll numru ta' klawżoli li jitkellmu dwar l-importanza tal-edukazzjoni sesswali biex l-istudenti jagħmlu deċiżjonijiet bil-għaqal, inaqsu riskju ta' tqala u jipprevenu l-mard trasmess sesswalment. Iżda Therese Komodini Kakija, Roberta Mezzola u David Casa ma vvotawx favorih. B'reazzjoni għal vot tal-Europarlamentari Nazzjonalisti, l-Organizzazzjoni Nisa Laburisti qalet li l-edukazzjoni sesswali hija importanti biex minn età żgħira l-istudenti jkunu konxji tal-isfidi li jistgħu jsibu qudiemhom. Intqal li ma nistgħux nibqgħu inħarsu lejn is-soċjetà tagħna bħala soċjetà magħluqa u maqtuha mill-kumplament tad-dinja. Għalhekk il-President ta' Nisa Laburisti Clodetta Bela Baldacchino faħret il-pass tal-Europarlamentari Laburisti li votaw favur ir-rapport u innotat b'diżappunt l-astensjoni tal-Europarlamentari tal-Partit Nazzjonalista. Astensjoni li waslet fl-istess ġimgħa lil membru tal-Parlament Ewropew Roberta Mezzola ivvutat kontra klawżoli favur drittijiet ta' persuni LGBTI li kienu parti minn riżoluzzjoni fuq id-drittijiet fundamentali tal-bniedem.